E kif dew jeqorbu l-elezzjonijiet ta' 8 ta' ġunju, Simon Buzutti li raġa beda jitkellem u tenna li ju lef elezzjoni mux sewwa F'diversi dikjarazzjonijiet li għamil fl-intervista li ta' u tefa dubji u għall il partit laburista li għalli vutat l-akbar maġġaranza tal-poplu fl istorja Simon Buzutti li għalli il partit laburista ma rebaħx il-fiduċja. U l partit laburista ma rebaħx il-fiduċja, xtra' il-fiduċja. F'diskors li tiegħu qal il-Pulizija trid tarresta lin-nies laburisti. mid depota tal-Pulizija illi mhux qed jagħmlu xogħolhom biex jarrestaw l nies tal-Partit Laburista. F'intervista ta' sigħu kwart kellem ukoll dwar il-gwerra u minn għandu jibgħat lin-nies għall-gwerra fil-waqt li qal li Malta mhix neutrali għal irridu u l russja Ħan nieħdu id difiża bis-serjetà biex aħna ir-Russja tibża minna. Imbagħad spiċċa jitkellem fuq it-tankijiet tal-gwerra u l-spare parts tagħhom. Fl-Amerika forsi għandek erba' modelli differenti ta' tankijiet tal-gwerra. Fl-Ewropa għandek kważi 20. Mela mbagħad għall-spare parts tankijiet ta' gwerra illi ma tixtrihomx ten euro, għandek e problema. Terġa' it-tankijiet tal-gwerra. Edin Ibxar din ma 27 pajis. Buzottil, magħruf kem fazzjoni tijaw, iwilt l-establishment l-istesseru l għaralka Bernard Grek intilef beloġi u favur Gonzi. Lorenz Gonzi ħatt mu għamel daqsek fuqu. Fxju F'xi għu għu kienu kważi identiċi. għu għu u għu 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 Ma ta' saqsajta mistoqsija simili ta' nir-risposta simili u kol. Vera. Iva, iva. Sajmen kien mistoqsi u dwar in-nis li kien ikollu u d meta kien kap. U l-età ta' n u ta' romu n u ddimek forsi kienet 65-70, 75 sena. Ma U Ma